Bil-kontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Il-kuluri vibranti u xbijat astratti li jsawru l-esebizzjoni Humankind ifakruna fl-importanza tal-empatija u l-kompassjoni. Din is-sena l-Arċilla, il-farsa karnivaleska tradizzjonali ta' triq, se tittella fil-Belt Valletta kif ukoll fil-pjazzata Ħal-Gargur. Id-dram jippreżenta kuntratt ta' żwieġ mimli rima u satira. Programmi kulurit u mimli ta' żbajda se jkun qed isawwar il-Karnival ta' Malta għal din is-sena, miżgħud bit-tradizzjonijiet sbieħ li l-Maltin jgħozzu tant. Id-dram Love Song jirrakkonta il-vjaġġ intimu u mhux daqstant lineari ta' koppja miż-żewġa, bħarsa lejn is-sosithom fil-passat u xjuħithom fil-preżent.